Inselmilkom jiena Karl Xkembri nilħakom għal episodju ieħor ta' Antenni Suspettużi, il-podcast ta' Pen Malta mal-awturi ta' żmienna. Illum qed nirrekordjaw din il-poddata il-ħadd 15 ta' Ottubru waqt li f'Gaza qed iseħħ ġenoċidju bil-kompliċità u l-approvazzjoni tal-Amerika, l-Unjoni Ewropea u r-Renju Unit fost l-oħrajn. Il-fuq minn 2 miljun Palestinjan maqbudin f'Gaza waqt li l-militar Iżraeljan dikjaratament qed iħejji biex jidħol fil-medda ta' Gaza u jeradika. Infakru wkoll li apparti eluf ta' tfal u familji li nqatlu fid-djarhom, inkluż mill-ġellida tal-Ħamas fl-Iżrael, il-militar Iżraeljan diġà qatel mill-inqas 7 ġurnalisti waqt il-qagħdi ta' dmirhom. 7 ġurnalisti f'7 ijiem. Awturi, poeti, fotografi u ħbieb tagħna ta' Pen Malta jinstabu taħt assedju totali maqtugħin mill-ikel, mid-dawlu l-ilma u ma fadlilhom imkien fejn jiskellmu. Illum miegħi qed jingħaqad awtur importanti li jaf xi ħaġa dwar dan kollu għax ittraduċa awtriċi prominenti Palestinjana, apparti x-xogħol tiegħu stess li jitkellem ukoll u jmiss ma' dak li qed jgħaddi fil-Palestina u f'sitwazzjonijiet ta' oppressjoni. Jean-Paul Borch, grazzi tal-li naqgħod magħna. Nsellimlek u grazzi lilek tal-istedina. Grazzi Ġan. L-ewwel nett nifraħlek għax propju l-bieraħ kellek it-tnedija tal-aħħar ktieb tiegħek Salib li se nitkellmu dwaru minn hawn ftit ieħor. Però Ġan, jiena ninsab Nairobi fejn ngħixu nqatta ħafna mill-ħin tiegħi, inti fejn tinsab bħalissa? Bħalissa x-Xemxija, ġifieri parti minn San Pawl il-baħar, ftit metri l-bott mill-baħar, li huwa kif naqbad ngħid, wieħed mill-passjonijiet tiegħi ħanajtek u wara din l-intervista ħankun qed induqu. Tajjeb, dik fortuna sabiħa ħafna. Ejja nifukaw ftit fuq il-Palestina u jkollna nibdew b'dan is-suġġett li għaliex dak li qed naraw quddiem għajnejna bħalissa huwa tal-waħx. Qed naraw mod live f'dirett ġenoċidju li qed jitwettaq ddikjarat pre-annunċjat, ġifieri għandek diġà ddikjarat bl-iktar mod ċar. Inti traduċejt awtriċi Palestinjana li kienet f'kuntest differenti però ukoll ta' assedju fi żmien l-Intifada u inti traduċejt żewġ kotba tagħha, l-ewwel wieħed huwa Sharon u l-Kunjata ta' Suad Amiri. Għajdilna ftit għaliex kont traduċejt dan ix-xogħol u x'jgħidilna anke dwar dak li qed naraw illum. L-ewwel xogħol li traduċejt issa kien ħareġ 8 snin ilu, Sharon u l-Kunjata, djarju mir-Ramallah u kien ħareġ permezz l-SKS, ġie pubblikat mill-SKS. L-ewwel kif naqbad ngħid inkontru tiegħi ma' Suad Amiri kien permezz tal-Festival Mediterranju tal-Letteratura ta' Malta ta' Inizjamed. Dak iż-żmien jiena kont kif naqbad ngħid sempliċement persuna li mmur il-festival. U l-istejjer li bdiet tgħid traċedja ma bdiet tgħid traċedja b'mod komiku. Imma kien naħseb iktar minn hekk għax laqtitni kienet niftakar b'tali mod. Ovvjament tmur tixxi l-kotba li hija normali qiegħed festival tal-letteratura ħad ixxi l-ktieb, tmur id-dar, taqrah, imma tant qisu kien daħal ġo fija li bħal meta jkollok ktieb tajjeb tieħu gost qisek taqrah kollu, ma fl-istess ħin qisu wara li tispiċċah iħallilek ċertu void. Allura qisni biex nimla dal-void kont bdejtet minn dejjem kelli dik l-element li nixtieq nittraduċi ma qatt ma traduċejt b'mod serju ħanajtek. U bdejt dak iż-żmien kelli blog u nittraduċi xi ħaġa u kont intellaw f'dak il-blog. Kien raħ Walid Napan, il-Palestinjan li jgħix fostna f'Malta u kien ħajjarni bħal speċi nittraduġih kollu. Bdejna nitkellmu mal-awtriċi, l-awtriċi ħadet gost ħafna għax anke forsi għalija iktar minn kollox konna qed inwasslu sitwazzjoni tal-Palestina u n-narrattiva għandha poter qawwi. U biex nifukaw ftit fuq il-kuntest u s-sitwazzjoni propja li Suad tikteb dwar. Huwa kif naqbad ngħid it-traċedja kienet li prattikament qiegħda f'dara u qegħdin
jintefaw il-bombi ftit metri l-bogħod. U hi weħlet kienet bħal speċi x'naqbad ngħid bħalma kien ġranna waqt il-pandemija inqabdet mal-kunjata u bdiet tagħmel kien hemm qisu ġiet kummedja. Imma fil-verità kien hemm traċedja x'dinha minn ħin għal ieħor se tittaqgħod bomba u tħallihom tal-post. Xi ħaġa ma oħra partikolari li jiena nagħtu ftit il-kontest li semmija Jean Paul. Da kien l-assedju ta' Ramallah meta kienet bdiet l-aħħar intifada u kif qed tgħid inti Suad inqabdet f'dara magħluqa mal-kunjata li ma kienx sitwazzjoni feliċi ħafna li għaliex ma kienux jaqblu fuq ħafna affarijiet, per ġifieri toħroġ dan l-element umoristiku waqt assedju fejn ma tafx kif qed tgħid inti jekk il-militar Iżraeljan hux se jolqotlok darek, jekk hux se xaħat se jisparalek jew jekk hux se tispiċċa. Apparti minn hekk naħseb li anke waqt il-ħajja normali il-Palestinjani għaddu minn affarijiet li aħna ma nimmaġinawx. Imqar kif naqbad ngħid, għandek bżonn tmur belt oħra tgħaddi minn ħafna checkpoints, biċċa qadja li għandha toħodlok kwarta toħodlok offsanar, umiljazzjoni, jistgħu jibatuk lura. Jiġifieri hemm okkupazzjoni ħanibdew minn hemm. Jiġifieri minkejja l-atroċità li seħħet mill-Ħamas li hija atroċità, ma dawn għaddejjin minn atroċità kuljum. Jiġifieri dawn dan huwa diskors importanti ħafna, Jean Paul, għaliex kif qed tgħid inti mhux intis biex jiġġustifika atti kontra ċivili. Assolutament. Però jispjega l-eruq ta' dan il-konflitt kollu, jispjega minn fejn ġejja ir-rabja, id-disprament, il-fatt li Palestinjani llum jgħidulek li m'għandhom x'jaqsmu xejn ma' Ħamas u qatt ma missew arma bidejhom, jgħidulek aħna ma fadlilna xejn iżjed nitilfu, ma fadlilna xejn iżjed nagħmlu, ħadd m'għadu jisma'. Ukoll kont disappuntat ħafna mill-President tal-Unjoni Ewropea li għandi rispett kbir minn Roberta Metsola. This is not whataboutism qalet u x'hekk li hija assolutament ma nistax nifhimhax. Imqar f'ġuri jekk għandek l-ikbar x'naqbad ngħid atroċità, imma x'hemm wara irridu ngħiduha prattikament ħadet naħseb ukoll irridu nqisu li bħallum ġimgħa wkoll kien hemm l-intervista ta' Neil Falzon tal-Editus u qal li hemm biża' li l-Unjoni Ewropea qiegħda tinħakem mill-lemin estrem u sa ċertu punt naħseb dan qed jiġi rifless f'din is-sitwazzjoni. Pereżempju rajna lil Meloni li ngħiduha kif hija għandha eruq faxxisti mill-ewwel ħafna x'naqbad ngħid appoġġ bla riservi lill-Iżrael. Minn Meloni issa saret mainstream, ġifieri din anka il-pożizzjoni li tieħu Roberta Metsola fi simna jaħtieġ ngħidula li din ma tistax tagħmlu fi simna qed nitkellem personalment, però illi din l-istess mara illi ma ħaditx bidej Joseph Muscat għaliex kien korrott u mbagħad tmur tieħu ritratt ma' President u għamlet sew ma mbagħad tmur tieħu ritratt ma' President ta' pajjiż li diġà ddikjara li beħsibu jwettaq ġenoċidju u krimini tal-gwerra u diġà qed iwettaqhom għalija hija każ estrem ta' double standards u ta' ipokrizija. Din hija l-opinjoni personali tiegħi. Ġimgħat ilu Netanyahu kellu niesu fit-toroq minħabba li rid jgħaddi tip ta' liġi x'naqbad ngħid kienet jeradika d-demokrazija tal-qorti, le? Eżatt, kien hemm protesti kbar, ovvjament issa l-istat il-pajjiż Iżraeljan huwa maqut għaliex ġie taħt attakk, ġiet kif ġiet, però din ma tiqafx hawn u l-ikbar inkwiet tiegħi bħalissa huwa dan il-ġenoċidju li qed isir bl-appoġġ tal-Unjoni Ewropea, tal-Amerika u ta' dawk li suppost qed jirrappreżentawna. Però Jean Paul, grazzi ħafna tal-li għamil dawk il-punti għax importanti li jingħadu.
Mistoqsija dwar il-proċess ta' traduzzjoni, meta traduċejt dan il-ktieb u anka Damasku tiegħi li huwa t-tieni ktieb li traduċejt ta' Suad. Sewa. Kif imxejt? Inti traduċejthom mill-Ingliż, mill-Arbi, minn kellek sorsi Mill-Ingliż, differenti. Suad Amir irridu ngħidu li tikteb oriġinarjament bl-Ingliż. Ekku. Ġifieri l-oriġinali huwa bl-Ingliż. Ħallija li hemm traduzzjonijiet hemm verżjonijiet bil-Arbi, mi tikteb bl-Ingliż. Anke l-Arbi huwa traduzzjoni. U sfortunatament jien ma nafx bil-Arbi, ġifieri kienet normali li nkelli nittraduċi mill-Ingliż. U kif kien il-proċess ta' interazzjoni ma' Suad? Inti għat li kont f'kuntatt magħha, bqajt f'kuntatt, intu titraduċi, kellkom diskussjoni? Meta x'naqbad ngħid, ikollok dubju, pereżempju anke wieħed mill-isfidi li kien hemm u forsi naħseb iktar issa jgħidlek Walid, kien anke ċertu ismijiet ġieli ħawwatt il-ġeneru tagħhom, il-ġens tagħhom. Minħabba n-nuqqas sarbi tiegħi. Dak kien fl-ewwel wieħed, fit-tieni darba, l-ewwel darba mbagħad kien ukoll editjah Walid Napan. Li apparti li jaf l-Ingliż, jaf anke minn fejn ġejja bħal speċi bħala Palestinjan innifsu, u mbagħad editja xogħli huwa wara ħafna diskussjonijiet. It-tieni darba Damasku tiegħi kont ħdibt mill-qrib ħafna ma' Elena Cardona. Li wkoll hija interessata ħafna fil-Mediterran bħalissa qiegħda tagħmel studju fuq il-memwar Arbi, allura wkoll kienet taf minn fejn ġejja Suad u kemm il-darba tkellimna tlieta li aħna flimkien fuq affarijiet biex ħadna deċiżjonijiet fuqhom. Għadek f'kuntatt ma' Suad tkellimt dawn l-aħħar jiem fil-Palestina? Battila email 3 ilu, bħal speċi kultant meta tkun minn x'imkien komdu bħalma jien u tibgħat il-ġat li qiegħda qrib ħafna ta' gwerra tħossok kultant ftit artifiċjali. Ma ħassejt il-bżonn li nibgħat email. Sfortunatament għadha ma weġbitx minkejja li s-soltu twieġeb mill-ewwel. Jista' jkun x'aktarx mingħajr ma nitkellem f'isimha jew għandha ħafna messaġġi u hawn mument ukoll x'aktarx ta' depressjoni li ma jkollokx abtit tara ħafna emails żgur, ġifieri. Jien li nista' ngħid mill-esperjenza tiegħi dan anke bħala Pen Malta u s-solidarjetà li nuru ma' sħabna f'dawn il-kuntesti awturi ġurnalisti huwa li vera tħossok kważi trivjali, però kull min tkellem għalihom tfisser ħafna li xi ħadd jistaqsi kif inti, kif sejjer, kif qed jirnexxielek tad-diljum, kif inhuma l-qraba tiegħek f'Gaza. Hija xi ħaġa li tagħmel differenza totali għalihom. Bħal meta nibagħtu ittri lil xi ħadd il-ħabs, political prisoners, ħabsin tal-kuxjenza u nfakruhom li qed naħsbu fihom. Gaza wara kollox hija ħabs enormi. Xi ħaġa li għalina meta pereżempju kont qed nitkellem ma' missieri u għalih ma setax jifhimha hija li ħafna Palestinjani wara n-Nakba tal-1948 u din xi ħaġa tiġri komuni, telqu minn darhom. Forsi reġgħu morru lura f'xi raħal fil-Palestina. B'xi mod qabżu xi tip ta' checkpoint u marru jżuru darhom stess. U f'darhom innifishom, mhux fl-għalqa f'darhom hemm ludi li qed jgħix minn flokhom. Kien hemm minħabba il-bieb għax taq jidħol u għeddew bil-pulizija. Jiġifieri din li għandek dar, ħafna nies jgħidulek kellna d-dar tal-familja, konna ħafna ħwa eċetera u beħħejnija u qalbhom tinqasam. Għax darek fejn għandek ħafna memorji, eċetera, ħadd ingħata l xi ħadd, mintew ukoll biex ngħidu kollox tħallas tagħha. Ma dawn ma tħallsux, tkeċċew u hemm qagħdu ġo fih. Jiġifieri daqshekk hija xi ħaġa gravi. U xi ħaġa oħra bħalissa b'dit-theddida li hemm issa sseħħ xewlejn naħseb li ħasseħ li għandek theddida li qed tiġra xi ħaġa, dalgħodu qed naqra
qalet jiena għalija m'għandi ebda għażla li qed jgħidli bħal speċi qed jafżani biex niċċaqlaq jien ifisser li jew immut jew nitlaq dari. Id-dar mhijiex sempliċiment erba' ħitan, id-dar hija parti minn ħajtek. Jiġifieri tajjeb jew ħażin inti ħatolqotha. Qiegħed bejn il-basra u qoxxrita. Ġifieri kull deċiżjoni li ħadd tagħmel ma takx ebda għażla. Għażillek bejn forka u siġġu tal-elettriku. Ġifieri daqshekk hija gravi s-sitwazzjoni. Ekku. U ħafna Palestinjani qed jaraw di bħala t-tieni Nakba. T-tieni Nakba tal-poplu Palestinjan fejn qegħdin jingħataw ordni biex jitilqu anke jekk m'għandhomx fejn jitilqu, però anke m'hemm l-ebda garanzija li qatt jistgħu jerġgħu lura. Imorru fejn imorru, qatt mhux ċar fejn jistgħu imorru l-Eġittu għadu magħluq. Mhux se jsibu darhom lura. Mhux se jsibu xejn, diġà jien l-inħawi fej jien għext 4 snin f'Gaza, l-inħawi parti mill-isbaħ parti ta' Gaza City, kellek Boulevard, kellek ġnejna, kellek isu taslima fejn kull tip ta' klassi tal-ħaddiema u managers jiġu bil-familji jimxu, bil-pushchairs, bil-jieħdu ġelat, kien hemm ħanut tal-pizza taħti, kollox spiċċa, m'għadix teżisti. Ġifieri dik kienet ir-rimal magħrufa u l-erja, però parti minn Gaza City. Issa l-Iżrael qed jgħid li se jeradika in-nord it-tramuntana kollha tal-medda ta' Gaza għax diġà qal lil fuq minn miljun ruħ biex jevakwaw, biex imorru fin-nofsinhar taħt Wadi Gaza li huwa impossibbli għalihom diġà li jimxu u anke jekk jimxu għandek ġifieri l-fuq minn 10 miljuni kollha konċentrati issa fin-nofsinhar ta' Gaza, apparti li hemm sptarijiet, hemm nies li ma jistgħux jimxu, hemm xjuħ, hemm nies li qegħdin fi sptarijiet ma jistgħux jimxu. Dak kollu qed iseħħ waqt li qed nitkellmu u sa meta mmorru nkunu nidejna l-programm nittama li l-affarijiet ikunu ikkalmaw u li jiġu takiljati għal darba l-eruq ta' dan kollu. L-eruq ta' dan kollu li hija okkupazzjoni ta' 20 ta' snin, assedju ta' Gaza tal-fuq minn 16 sena, okkupazzjoni brutali li mhix sostenibbli, ma tistax tibqa' għaddejja din l-inġustizzja. U xi ħaġa oħra jien naħseb hija li għax din xi ħaġa kienet qalet Suwad waqt it-tnedija x'kienet ġiet Malta. Qalet intom forsi taħsbuna vjolenti, ma aħna nies paċenzjużi ħafna x'biex inna daqstant f'okkupazzjoni. Aħna pjuttost paċenzjużi u ma tistax ma taqbilx. U meta tara il-double standards tad-dinja, ġifieri ġustament id-dinja rikorriet għall-Ukrajna wara l-invażjoni Russa u għamlet dak li kellha tagħmel u għamlet sew, però meta għandek okkupazzjoni ta' fuq minn 60 sena għaddejja b'dan il-mod bi vjolazzjonijiet ta' kuljum u ħadd ma jerfa' subgħu dwarha, hemmhekk għandna problema. Jean Paul, nixtieq nitkellem ftit iktar dwar ix-xogħlijiet l-oħra tiegħek. Anki għaliex inti diġà qed u din hija xi ħaġa li nammira fik inti kont involut anke fil-festival tal-letteratura, kont involut mal-Inizja Med, tajt iktar u għadek, ġifieri narawk iżjed bħala isu l-organizzatur u l-koordinatur u dak li qed imexxi l-ħadd ieħor, però jeħtieġ nisimgħu iżjed fuq il-kitba tiegħek stess u ma nisimgħux biżżejjed. U l-bieraħ għadu kif kellek dan il-ktejjeb bl-Ingliż jgħidu checkbook li hemmu sabiħ immens salib ippubblikat mill-ED Books li hija novella. Għandna hawnhekk novella qawwija immens. Tas-soltu biex ngħid kollox. Għajden nafti dwara, Ġan. Naf li tiċċentra ma' siġra imma dak huwa l-punt ta' tluq u forsi l-punt ta' ritorn. Il-punt ta' tluq fil-verità huwa niftakar kien hemm konna qegħdin nipprotestaw ma nafx iftakarx meta kienu ħajinqalgħu dak is-siġar tas-Central Link ta' Ħattart. U tfajla tiegħi li hija wkoll attivista Katel li hija fotografa għamilna xi żmien niftakar kienet iffissat u bdiet tieħu ħafna minn daw ir-ritratti ta' daw is-siġar.
Insomma, u kienet imbagħad anke tellat wirja u konna semmejnija il-filliera tal-ikkundannati. Mbagħad niftakar Antoine Cassar li huwa l-editur Biex ta' nagħtu dawn daqsxejn ta' idea lis-semmija, dawn kienu ħafna minnhom siġar immarkati sewwa, immarkati b'salib biex jinqataw biex jinqataw ħalli Eżatt. tellgħu ftit iżjed jekk Unqataw fil-fatt. Unqataw fil-fatt. jitqaċtu. Tqaċtu mill-eruq. Insomma, u Antoine Cassar kienu ilu jberren f'moħħi li biex nagħmel xi ħaġa fuqhom ngħidlek id-dritt. U mbagħad Antoine Cassar kien sedinni biex nikteb novella għall-ktejjeb għaċ-checkbook u qed mela norbot xi ħaġa ma' din. Insomma, ħoloq din novella. Irrid insemmi wkoll nirringrazzja ħafna lil Clara Zoppaldi li editjatni wkoll editjat din novella. Insomma, il-bieraħ tista' tgħid wara sena li nkitbet ġimniedi dal-ktejjeb. Li jitrattanna darba protagonista femminili bl-isem ta' Alexia. Qed titratta diversi temi. Għandek dik l-immedjat li semmejt inti tal-tqaċċit ta' siġar li hija ukoll simbolu ta' sintomatika jekk xejn ta' problema ikbar ta' nuqqas ta' kuxjenza ambjentali li isu impossibbli ma nikdbux dwaru dan. Len immaġina inti ħassejt urġenza. Qed ngħixu fuq li ma tistax ma tiktibx fuq naħseb huwa xi hija r-realtà tagħna. Tgħaddi minn triq filli hemm siġra u filli m'hemmx. U li tirrabjani ħafna u din anke nidħol f'argument fuq u ngħidlek id-dritt ma' qraba tiegħi tal-familja li huma pjuttost nissarraba, ġifieri nies li jħobbu s-siġar, eċċetera, eċċetera, jgħidulek imma qed iħawlu ħafna siġar minn flokhom. Huwa argument li ma nistax nifhmu għax ma nistax nifhem jiena kif siġra li ilha mit-sena u li għandha ċertu kobor tista' tiġġustifika li tqaċċata għax twaħħal mit perpura. Litteralment ħafna drabi daw litteralment qegħdin għan-numri għax kultant inħossni ngħix f'pajjiż li l-istatistika tiddettaħ fejn irridu għax għandna mit-siġra li ħafna drabi jmutu wara. Ma din ukoll hija metafora li hawnhekk qed nitkellmu fuq in-nuqqas ta' kuxjenza anke ta' xi tip ta' sens ta' ħtija meta qed noqtlu u nqaċtu siġar bla doċċ u siġar xjuħ, siġar kbar, siġar li jgħidu storja fihom infushom għal mbagħad id-dnub l-idea ta' dnub tidħol meta mara mbagħad tibda tiġi biex tiddeċiedi x'tagħmel b'ġisimha u hemmhekk nitlu anke fit-tema tal-abort li ftit rari naraw fil-kitba letterarja. Inti ħassejt li kellek titratta u naħseb trattajta. Huwa suġġett ieħor li bħalissa huwa kurrenti ħafna għalmenu fiċ-ċrieki tiegħi u sfortunatament inħoss li qisna nibżaw nindirizzawh. Jiena ppreżentajt storja konvint li din l-istorja tiġri ħafna. Issa naħseb huwa fidejn il-qarrejja jiġġudikaw ħanajtek. Għaliex taħseb li nies il-peers tiegħek, awturi daqshekk, awturi li għandhom statura daqshekk u iktar minnek mhumiex jitrattaw din it-tema? Jien naħseb ħafna awturi anke jien l-ewwel wieħed sa ftit żmien ilu, naħseb minħabba anke l-isfondi tagħna. Ħanieħu mill-isfond tiegħi, jiena għandi sfond li għamilt 5 snin fis-skola tal-Knisja. Nassigurak li ċertu affarijiet nsemmu l-abort huwa punt li mhuwiex ta' diskussjoni. Però li inkwetani nifhem. Jiena u inti ġejjin mill-istess forma li tħallna fl-istess forn. Tnejn għandna bħal ħafna Maltin oħrajn għandna l-għaġna
kattolika, ultrakonservattiva fejn l-abort huwa tabu totali. Li jinteressani nifhem ftit iktar jien huwa li nħoss li bħala awturi issa favur jew kontra l-abort jew x'inhi l-orjentazzjoni tiegħek, inħoss li hemm nuqqas enormi ta' dan is-suġġett fil-letteratura tagħna li l-in mill-superficiali, li l-in minn inti toqtol trabi jew inti tixrob id-dem tal-feti. Ġifieri, il-letteratura li trid titpoġġik f'sitwazzjoni ta' mara teħtieġ l-abort, ta' li qed tara l-bint tagħha twettaq abort, xi tfisser id-dilemmi li l-in minn naqbel u ma naqbilx ma narawix di. Inti hawnhekk qed tieħu pass li naħseb ħadd iktar ma tieħu magħha qablek u naħseb li anke nisa awturi femministi dikjaratament li jitkellmu dwar il-ġisem, l-importanza li l-in minn dawn in-nozzjonijiet kattoliċi ta' dnub, anzi qed nitkellmu fuq drittijiet tal-bniedem, drittijiet tan-nisa u drittijiet tal-umanità, mhumiex qed jitkellmu fuq mhumiex qed jiktbu dwar dan is-suġġett. Għaliex? Skużani qed nistaqsik l-istess mistoqsija, ma nixtieq nitlu set fil-profond. Qed tiġġieli iddiskutejta ma' sħabi awturi nisa. Jien naħseb hija tema li sfortunatament għad hemm min jibża jiċċappas magħha prattikament. Aħna kważi anke li Klera Zoppa di tgħid espliċitament jiena mara u ddeċidejt li ma rridx tfal ħanajtek hemm min joħodha b'xi ħaġa kbira, ġifieri ħseb wara biex titkellem fuq l-abort, speċjalment meta trid tqis ma nafx jien nispera li mhix qed x'naqbad ngħid. Hemm ħafna minnhom forsi huma fis-sistema ta' sistema edukattiva ta' Malta u naħseb jibżgħu jieħdu ċertu isem. Jew forsi wkoll għandhom tip ta' ħsieb differenti minn tiegħi. Ma jien naħseb huwa importanti li huma jitkellmu, għax jekk ma jitkellmux huma minn tridu jitkellmu. Sa ċertu punt li jiena raġel inħoss ftit superfiċjali fiha. Ma tant ma ġiex diskuż da suġġett li ħassejt li għandi ngħid xi ħaġa, għax kemm għandu x'naqbad ngħid nitkellem fuq hekk u fuq hekk. Meta forsi għax anke hawn min jgħidlek li qed titkellem fuq is-siġar, qed titkellem għax minn punt ta' tluq ta' klassi Borgiża sa ċertu punt, bħal speċi inti ma tafx jiġifieri għandna bżonn nibnu, għandna bżonn ikun hawn ħafna xogħol, x'inkella aħna mmutu bil-ġuħ. Għalli forsi l-argument huwa banali, imma tisimgħu. Allura naħseb rid nindirizzah b'xi mod ħanajtek jiena ħassejt. Issa xi ħaġa oħra pereżempju ġieli dal-aħħar kont qed niddiskuti, għax hawn min jgħidlek bħal speċi min qed jitkellem favur l-abort. Huma nies ukoll għal darb'oħra nies akademiċi, nies minn pożizzjoni forsi sa ċertu punt privileġġjata, ma jien naħseb qed jagħmlu biċċa xogħol enormi. Għax kważi qed jindirizzaw problema li fil-verità lilhom personali ma tmisshomx daqshekk mod dirett għax huma faċilment jistgħu qabdu marru Londra, batu għall-pillola, naħseb qed jiġġieldu għal nies li huma fil-klassi tal-ħaddiema u li x'aktar x'għaddu minnha ħafna iktar mill-pils tagħhom privileġġjati. Ġifieri jien assolutament għandi l-akbar rispett għal nies bħal Andrea Dibin pereżempju. Jekk xejn qed jużaw il-pjattaforma tagħhom biex jagħtu vuċi lil min m'għandux, vuċi lil min qed jiġi vittimizzat u kriminalizzat. Għaliex qegħdin. Issa l-problema li jiġi l-argument tagħhom qed jiġi kif naqbad ngħid, attakkat b'mod kważi klassist. Però dak huwa attakk superfiċjali immens għaliex fil-verità huma dawk li m'għandhomx aċċess għall-abort li huma l-iktar fost l-iktar vulnerabbli u li jispiċċaw jagħmlu anka kirurġija li hija perikoluża immens li jpoġġu ħajjithom f'riskju. Eżatt.
Ġan Paul, taqranna silta minn dan il-ktejjeb li għadu kif ġi publikat u għal darbohra narġa' nifraħlek. Dejjem moment sabiħ meta jkollna pubblikazzjoni ġdida. Għaddew 3 ġimgħat mill-liva u Dennis ftakar li rid jiċċelebra. Dennis qabad u bukkja mejda, Dennis libes qmies ġdida u fetaħ buttun aktar mis-soltu. Alexia reġgħet libset il-blaws li kienet libset is-sibta qabel. Alexia marret għax imbuttata omma. X'qed itik binti, għandek xorti. Alexia kellha btit tibqa' d-dar ħalli tqum kmieni u terġa' toħroġ fit-triq qabel iqum kulħadd. Mal-mejda ħdejn Dennis hemm waiter jitkellem miegħu daqs li kieku wieħed ta' ġewwa. Dennis ilqaħħa bit-bissima wiesa daqs sidru, illum kważi għall-arja. Dennis ġordna l-imbit, Dennis ordna l-imbit li qallu l-waiter dak li jħobb missieru meta jġib in-nisaw biex jissiġillaw biċċa negozju. Alexia sfurzat bissima x'ħin Dennis ġibida lejha l-sessu. Alexia tellet tazzambit ma' xuftej qabel Dennis reġa' prova jbusa. Alexia xtaqet tobżoq l-imbit il-barra. Alexia kellha btit imbit abjad mhux aħmar, Alexia xtaqet qabdet u ħarġet il-barra. Imma mbagħad tisqilha siġġu u poġġiet bil-qiegħda. Dennis olla jdejh u l-waiter ġib il-menù. U warda. Alexia ddispjaċija li ma libsitx iċ-ċurkett. Forsi biex jgħaddi għall-warda ma ġiex għalija, ewdnet. Wara, mielet lejn Dennis u daħlet subajja fejn is-soltu l-miskum magħluqa. L-ikel ordnat, lessew kollox għalina. Omma kellha raġun. Alexia ħallit l-alloġ bin-numri jaħsada. Qamet, inħasslet u marret ix-xogħol. Daħlet l-uffiċċju rasa l-isfel. Ftakret li l-siġar illum ma ratomx. Ftakret li llum lamxiet u laqqas ġriet u għalhekk xtaqet ftit skiet. Qamet minn fuq is-siġġu u passiet. Fi-skut tal-kurutur rieħed Dennis għajtet aktar fuqha. Sabet rifuġju fit-toilet u waqt li kienet magħluqa ħadet nifs u rieħa tad-detol elbet rieħa Dennis. Imbagħad ħallit dema taqbżilha. Qatt oħra fost il-qtar li xi ħadd ħalla qabilha lewn differenti. Forsi bħal qtari vera differenti mill-bqija, anke minn omma, u mhux veru kellha raġun. Ħalġet, ħalset lej il-mera u ftakret fis-siġar il-ġodda li ħawlu biex ta' parsi jpattu għal dawk li qalgħu biex iwessaw triq. Iperpru ma' kurrieħ, bħala. Wara x-xogħol marret id-dar. Omma laqgħatha fil-kċina, bit-bissima. Kif mod sabiħa? Alexia ħadet nifsi il-ġewwa ħarġitu bil-mod il-mod. Hemm messaġġ ta' Dennis ilu hemm minn nofsinhar. Ma weġbitx lill-omma u minflok wieġbet lil Dennis. U paċenzja, naqbżuha llum. Alexia qabdet wiċċa f'mera u mhix ħossa sabiħa. Sitwazzjoni li tiddeskrivi naħseb mod qawwi immens fej din Alexia hija tista' tgħid aċċessorju f'din ir-relazzjoni li għandha ma' Dennis, li hija sitwazzjoni fejn naħseb ħafna nisa jsibu ruhom fiha fej diġà huwa kollox deċiż, diġà hemm xi ħadd qed jieħu ħsieb kollox u huma ishom footnote fir-relazzjoni iktar milli partner. Jinteressani wkoll l-użu tal-proża fejn għandek momenti fejn tinstema' qisu kważi poeżija meta qed tirrepeti Dennis u Alexia. U għandek hemm ritmu poetiku ħanpoġġiha hekk minkejja li hija proża, nara ritmu poetiku meta issa kważi qed tispara machine gun b'dawk il-versi li naħseb huma qawwija ħafna. Dik xi ħaġa konxja li għamilt? Ta' iva, kif naqbad ngħid naħseb kelli f'moħħi li nagħmel element ta' repetizzjoni anke biex kif naqbad ngħid kien il-mod tiegħi l-istil li rid tiwassal li rid ngħid ħanajtek u fil-verità naħseb għaliex aħna ħajjitna mimlija ċertu repetizzjonijiet li jaġnuna sa ċertu punt. U allura rrid tiwassalhom b'xi mod u il-proża minkejja li forsi hemm element inqas sa sofistikazzjoni mill-poeżija, imma naħseb il-poeżija tista' ddaħħalha faċilment fin-novella u tija ir-ritmu li tixtieq inti. Biex nitrattaw ftit il-ktib ieħor tiegħek, Mhux Nies, li huwa ktib ta' novelli fej għal darb'oħra tikteb ħafna dwar ir-realtajiet tas-soċjetà Maltija, il-bennejja u l-kontratturi, is-Suwed u l-immigranti, ir-refuġjati f'Malta,
l-Open Center tal-Marsa u l-ċentri ta' detenzjoni f'Ħalfar. Dawn huma affarijiet li inti donnok ma tistax ma tiktibx dwarhom. Ara, meta ktibtu dak ħareġ 7 snin ilu Karl, da żmien kien prattikament. L-ewwel nett ktibtu fi sfond li kont ili ftit żmien mhux ħażin nagħlem il-Malti mal-immigranti iktar milli immigranti persuni qed ifittxu ażil, persuni li ġew bid-dgħajsa, ġifieri immigranti hawn ħafna immigranti bla drittijiet Malta ma dawn naħseb sotto immigranti bħalma Mark Vella jgħid sotto proletarjat litteralment m'għandhom ebda drittijiet, persuni li ġew bid-dgħajsa u waslu għax faċilment erqu. U ovvjament inti qed tgħix magħhom l-ewwel nett kienet l-ewwel darba li rrealizzajt kemm jiena privileġġjat, dika importanti ħafna ngħidha. U meta meta tkun jien kont nagħllem il-Malti, inti mingħajr ma trid mhux sempliċement tagħllem, l-ewwel nett dawn qed jgħidulek l-issejjer tagħhom il-ħin kollu huma affarijiet li inti l-ewwel nett naħseb il-medja qatt mhux daqshekk tefa' d-dawl fuq ir-realtajiet tagħhom. Pjuttost naħseb naraw l-element negattiv tagħhom. Allura qed jiena ma rridx inkun newtrali, tant hemm affarijiet kontrihom li jien irrid nagħti element ta' vuċi lilhom. U mbagħad prattikament inkitbu dawn l-issejjer il-mhux nies. U minn meta ktibt int rajna suċċessjoni ta' każijiet pereżempju ta' Jean Paul Sofia, Mirjam Paċ, oħrajn li intradmu fid-djarhom, intradmu fuq il-post tax-xogħol, każ wara ieħor bi ħtija sistematika tal-istat innifsu li qed iwassal għal da kollu. Ġifieri kemm saret ġustizzja mal-karattri tiegħek li ktibt dwarhom ħafna snin qabel ma seħħew daw l-aħħar traġedji li qed nitkellmu dwarhom. Ġustizzja tissir ma' dawn in-nies. Iktar li ma sar il-ġustizzja li l-istorja partikolari mhux nies ma rridx ngħid kienet profezija x'min jiena m'iniex profeta, imma ġrat xi ħaġa simili ħafna leha bil-każ ta' Ġajteh meta persuna sfortunatament naħseb illum insejnieh xi sentejn ilu jidher li tħalla fuq bankina wara li weġġa u ifhimni il-kuntrattur li bħalissa qiegħed ma saqajna dan qiegħed bi pleċċ idur jaqgħad magħna. Da weġġa fuq il-post tax-xogħol biex nispjegaw ftit il-każ dan kien ħaddiem weġġa fuq il-post tax-xogħol u l-employer tiegħu li kienet iħaddmu bla karti u bla permessi ħallih għal mejjed fuq il-bankina u telaqlem biex ma jkollux għal xi wieġeb. U m'għandux għal xi wieġeb biex s'issa għaddej b'impunità. B'impunità, eżatt. U x'aktar x'jiena konvint li dawn bħalhom hawn ħafna iktar, l-uniku differenza hija li ta' Ġajteh inqabdet minn xi ħadd mobile. Imma jiena dan li ktibt jiena ktibtu 7 snin qabel. Konvint li bħalu hemm ħafna iktar. Il-punt li nixtieq nagħmel dwar dak li qed inti meta qed ma rridx ngħid inkun li kont profetiku, naħseb m'għandekx għalfejn tagħmel l-ebda apoloġija, din hija letteratura fl-aqwa tagħha fejn qed tara lej xi resqin, qed tara x'ħajiġri. Ġifieri, okay, hija fiction, hija xi ħaġa li inti vvintajt, però vvintajt minn dak li qed tara ġej. Ġifieri dik nemmen ħafna fiha fil-fizzjoni tgħid fuq l-iktar ħafna iktar mir-realtà u x'hekk. Ir-realtà wkoll li daw il-ħafna karattri li ktibt fuqhom hija li wara 7 snin x'aktarx għadhom persuni jfittxu l-ażil u għandhom teddida ta' deportazzjoni taħt rashom fuq rashom, sorry, skużani. Ġifieri ktibna fuqhom ma l-affarijiet għadhom ħżiena u prattikament. U inti għandek ħabta taqbad storja fil-ġurnali u ddawwara fl-letteratura. Kif isseħħ? X'jiġri f'moħħok intu tagħmel dak u x'inhu l-proċess tiegħek? Jien naħseb l-ewwel nett
xi ħaġa li realizzajt dan l-aħħar u għall-bidu ma kontx nifhimha hija li nisimgħu ħafna aħbarijiet u nisimgħu ħafna aħbarijiet traġiċi. Ma naħseb ftit nies itmisshom daqshekk l-aħbar. Ftit ilu kont qed inkellem studenti tiegħi u għedtilhom kont qed nitkellem fuq is-saħħa tan-narrattiva. Għedtilhom tisimgħu l-aħbarijiet u min jgħidlek iva insomma qatt bkejtu u ħadd ma qal li beka. Imma qatt mogħtu taraw film u rajtu n-nies jibku u kulħadd jgħidlek li iva. Ġifieri jiena inħalli x'naqbad ngħid l-aħbar tkun il-punt ta' tluq tiegħi għax jiena importanti ħafna li qed nitlaq minn xi ħaġa realistika kemm jista' jkun. U fuq il-karatti nippersonalizzhom. Intihom wiċċ, intihom isem għax ħafna drabi anke fl-aħbarijiet laqqas isem daw il-persuni ma jkollhom u nuri wkoll li daw għandhom ħajja. Għax importanti ħafna ngħiduha daw għal ħafna nies huma nies anonimi. Forsi li nipprova nagħmel jiena fl-issejjer tiegħi inkisser l-anonimità tagħhom. Dik kull ma nagħmel xejn kbir. U naħseb dik li nista' nagħmel bħala kittieb ħanajt hekk. Jien nemmen bisħiħ li l-letteratura hija dak li neħtieġu meta l-fatti jieqfu jgħidulna l-verità. Nemmen bisħiħ u nara f'xogħli stess illi nista' nimlik b'kamra mimlija fatti dwar il-Palestina, dwar l-immigranti abbużati fuq il-post tax-xogħol u ma tħoss xejn kif qed ngħid inti, però l-letteratura ġenwina awtentika għandha tpoġġina fiż-żarbun ta' dawn in-nies, ta' nies oħrajn ta' inti fil-każ tiegħek inti interessat ħafna fiż-żgħir, fl-emarġinat, f'dak li m'għandux vuċi. Però letteratura tajba anka tintroduċina għal serial killer, għal ġeneral nazzista. Importanti li naraw il-perspettivi anki ta' dak li ngħidu l-mostru tal-ieħor. Però Jean-Paul qed jaħarbilna l-ħin u indunajt li għamilt inġustizzja żgħira miegħek għax inti għandek ukoll storja personali interessanti ħafna ta' kif ġejt għall-kitba pjuttost tard. Inti dik li jsejħula late vocation, meta nitkellmu fuq assassini li jitlu fis-saċerdoti. Anke l-fatt li bdejt tistudja u tgħallem il-Malti kienet pjuttost tard, però fadlilna biss 10 minuti ġifieri x'tgħidilna dwar dak. Jiena prattikament Karl jiena għamilt karriera ta' 20 sena fil-qasam finanzjarju, imma rrealizzajt li l-imħabba tiegħi hija l-lingwi u l-letteratura. Ħallejt kollox warajja, nassigurak mingħajr ma kienitx għażla faċli, kienet qisha kważi emigrazzjoni minn xi ħaġa miċ-ċert għall-inċert, imma rrealizzajt ukoll li s-sigurtà, eċċetera, kienet daqskemmi għandha fija tajjeb, għandha fija ħafna ktajjen. U dħalt l-università bħala student matur u llum qed nagħmel masters Malti ta' 38. Ta' 38 inti ddeċidejt tħalli warajk id-dinja finanzjarja, il-paga, s-salarju kollu li kont qed tagħmel minn hemm biex tidħol tistudja l-Malti. Ħalli mbagħad tkun tista' tiktbu. Dik kienet in a nutshell? Sa ċertu punt hija fil-verità kont bdejt niktbu qabel ma naħseb li tik il-kors tik element li tibda tħares anke lej il-letteratura in ġenerali u lej il-ħajja jekk ma jagħmel xejn il-kors sakemm inti tkun miftuħ għalih itiħk parajnejn ġodda naħseb u fil-fatt 3 snin l-Università nistudja l-Malti kif għedlek tlift is-sigurtà ma kienu 3 snin mill-isbaħ għax qed tqum filgħodu u qed bħal speċi tgħix il-passjoni tiegħek u xejn. Qed nieħu gost li semmejniha din l-istorja għax hija storja li taħtieġ iktar ħin, però almenu missejna dwarha bdejna bit-traġedja ta' Palestina u spiċċajna bik li jeħtieġ nisimgħu iżjed dwarha. Però Jean-Paul, grazzi immens, ħadd gost ħafna, grazzi li tajtna ħinek.
Grazzi lil Klera Zoppardi tal-għajnuna bir-riċerka, grazzi wkoll lis-semmija tagħna ta' kull ġimgħa jingħaqdu magħna l-episodju ġdid ta' dan il-podcast Antenni Suspettużi. Ikkuntattjawna, ħallulna l-kummenti tagħkom fuq il-Facebook, it-Twitter u l-YouTube ta' Pen Malta biex tissieħbu jew tibatulna donazzjoni, ibatulna email fuq penmalta@gmail.com u nwiġbukom bid-dettalji. Grazzi ħafna u niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla.